Irridu nħallu l-paroli warajna u nimxu għal azzjoni konkreta. Dan kien l-appell li Pierre Vimont, in-negozjatur ewlieni tal-Valletta Summit dwar il-migrazzjoni, kellu għal mexxej Ewropej waqt konferenza fi Brussell nhar il-ħamis. Vimont sostna li s-summit għandu jiffoka biex jitwaqfu miri ċari għal azzjonijiet immedjati u oħrajn fit-tul. L-anewlieni tal-Valletta Summit li se jlaqqa l-kapijiet Ewropej ma' dawk Afrikani u li jnaqqas il-mewġa qawwija ta' nies li qed jaħarbu l-aks fil-kontinent Afrikan għal refuġju fl-Ewropa. Il-ftuħ ta' ċentri ta' akkoljenza fl-Afrika, ir-ripatrijazzjoni sforzata u l-migrazzjoni legali huma fost it-temi li se jitrattaw it-taħdidiet f'pajjiżna fil-jiem li ġejjin. Valletta ntażlet biex tospita dawn it-taħdidiet lura f'April meta l-kriżi jolli trasa fil-Baħar Mediterran. Għalkemm minn dakinhar l-attenzjoni daret għal frontieri Baltiċi fejn eluf ta' migranti kellhom iqattaw il kisħa bid-destin fil-limbu, Vimont saħaq li l-isfidi l-kbar li qed taffaċċja l-Afrika jibqgħu fiċ-ċentru tas-summit. Fid-dawl ta' dan kollu Pierre Vimont tenna li l-Ewropa għandha twieġeb messaġġi konkreti li jindirizzaw din ir-realtà ġdida u mhux b'teoriji arkajki t'20 sena ilu. Id-diplomatiku Franċiż xejjen għal kollox l-idea li l-Ewropa se tkun qed timponi r-rida tagħha fuq l-Afrika u żied li l-konklużjonijiet tal-Valletta Summit għandhom jirriflettu l-kunsens tal-mexxejja kollha involuti. U fil-waqt li jelimina għal kollox il-possibilità ta' pjanijiet biex isiru kampijiet ta' refuġjati fl-Afrika waqt dan is-summit, Vimont ħeġġeġ lil pajjiżi Ewropej biex jixtarru sewwa dan kunċett li permezz tiegħu ir-refuġjati japplikaw għall-ażil fl-Afrika stess u jekk aċċettati jemigraw legalment.